F'din ir-raba' taħt l-għolja taħ salib fis-sġiewi, b'inċident sfortunat, ħalla ħajtu Marvin Buzuttil. Kien naħseb ilu l-fuq minn sena ma jmur lala. Mar fil-ħodu ma ġiex lura. Nadini għal-mara ta' Marvin. Ftit-ġimgħat ilu, fis-16 ta' Diċembru, Nadin u Marvin iċċelebraw it-tielet anniversarju taż-żwieġ tagħhom. Kemm inħobbu naħseb jaf, kemm inħobbu, inħobbu mezz. Għax veri, kull min kien jafu jaf kemm kien raġel fera speċjali. Immens kien raġel tal-ġen. Meta ltaqgħet ma' Marvin, Nadin kienet għandha biss 16-il sena. Jiena 16. 16-il sena. U 19. Żgħar konna. Minn dakinhar, Marvin u Nadin qatt ma ħarsu lura. Marvin jirnexxielu jaqta x-xewqa li dejjem kellu u jidħol pulizija. Li kienet il-ħolma tiegħu. Nhar is-Sibt, sħabu l-pulizija kollha nġabru fil-Knisja tas-Siġġiewi biex jagħtu l-aħħar tislima lil wieħed minnhom. Lill-ħabib li żgur mhu se jinsew qatt. Ma sħabu l-pulizija nġabru l-qraba u l-ħafna ħbieb li dejjem kellu Marvin. Der kemm kien maħbub minn kulħadd. Minn kulħadd kien. Li meta hekk tiftakar fih li titbissem biss tistax naħseb ħadd m'għandu rikord ieħor oħra tiegħu hekk li hekk dejjem kien iferreħ dak li jkun min ikun meta madwaru. Ġifieri memorji sbieħa għandna tiegħu. Dik l-unika konsolazzjoni li ngħid għall-inqas ħajtu. Naħseb jgħix bl-aħjar mod li se ta' jgħix, għax kien vera hekk. Jieħu l-affarijiet hekk jieħu pjaċi bl-affarijiet sempliċi. Anka sempliċiment kien uħu bdejjem jara x'ħaj jiżra u x'ħaj jagħmel, sempliċiment jara werqa hekk tiela. Jekk kien jieħu pjaċir hekk, kien jifreħ hekk, dejjem kuntent kien. L-akbar ferħa fil-ħajja qasira ta' Marvin jisimha Ġewdi, bintu ta' 4 xhur. Għalet 4 xhur dakinhar. Dakinhar tal-inċident. Eżatt freluq l-4 xhur fl-20 tax-xahar. Kien fis-seba' sema biha. Kien jgħid li issa jkber taħ nibda neħdok miegħi l-baħar u hekk. Kien jgħid li aram il-mezz li meta anke nibdew intu qed ikol hekk xi ħaġa ara li nkun hemm ħalli nara l-espressjoni ta' wiċċa. Kien ħafna pjanijiet u anke kien dejjem hekk jgħid li kien jgħid li lura issa meta ħan naraw hekk titlala xi sinna jew meta ħan nibdew. Konna jgħidlu iva sa tilħaq tara issa tilħaq tara. Sera minn hemm fuq. Ħalli li teżor kbir. Ma tantx kellu jgawdija, nispera li qed igawdija minn hemm fuq li m'għandix dubju għax żgur hemm fuq jgħid.